fat xi tajt li wasallek messaġġ mill-imwiet u jemnuk. Jekk tajt li smajt li l-ġiħat jitkellem lil mid-dinja tal-ħajjin, jaħsbuk li qed tiffissa, jew li qed tewden, jew li għandek bżonn psikjatra. Ir-regola hi li l-mejtin ma jitkellmux mal-ħajjin. Imma llum għandi bżonn nikkomunika ma' xi ħadd, ikun min ikun. Jisimni Alicia, Alicia Stacy Fiorini. Jien mit 3 snin ilu. Alicia titkellem mill-imwiet. Ktieb ġdid ta' Mario Zuppardi. Il-ktieb bżewġ ċuċuħ. Int, li Alicia trid?